Għal-residenti ta' Birzebbuġa l-aħbar li l-ħażna tal-fjuwil fil-lokalità tagħhom magħrufa wkoll bħala tal-31 ta' Marzu se tagħlaq kienet waħda li ilhom jistennew. Naħseb li hija xi ħaġa tajba u xi ħaġa ta' ġid tal-poplu ta' Birzebbuġa wara da żmien kollu. Jihdejhom noqgħod hawnhekk. Aħjar. Jiena naqbel ħafna magħha għax qiegħda naqra perikoluża speċjalment għall-pinnies. Aħna ħadna pjaċiru. Inqas ma jneħħulna affarijiet milli għandna wisfel, iktar ma jneħħulna, iktar aħjar. Iżda kif se taffettwhom lir-residenti din id-deċiżjoni? Iktar l-arja ħad tkun iktar nadifa u nisperiklu naħseb jiena. Hija xi ħaġa iktar sikura, għandek security iktar u fl-istess ħin anke l-ambjent għandek differenza hemm erja kbira hemmhekk għad-development. L-ewwel nett hemm l-element tar-riskju. It-tieni ma naħsibx li t-tankijiet tal-ħażna huma xi ħaġa pjaċevoli li wieħed li jkun joqgħod ma' qribhom. Fil-fatt il-Ministru Konrad Mizzi fisser kif is-saħħa tan-nies li jgħixu fil-viċinanzi u l-effetti negattivi li dan is-sit qed iħalli fuq l-ambjent tal-akwati kienu raġunijiet ewlenin għaliex il-Gvern ħass ħtieġa li jibda l-proċess sabiex tingħalaq din il-ħażna. Bħala alternattiva se tintuża l-ħażna taħt l-art bħal Sabtan li hija proprjetà tal-kumpanija ġdida Enemed. Dan il-proġett huwa parti mill-implementazzjoni ta' inizjattiva li tifforma parti mill-programm tar-reġenerazzjoni tan-nofsinhar ta' Malta. Proġett li jinkludi l-eluq tal-Power Station tal-Marsa, l-eluq tal-Phase 1 u żarmar taċ-ċumnija ta' Dellimara. Fl-istqarrija l-Konsil Konsultattiv ta' Nofsinhar ta' Malta esprima sodisfazzjon għal miżuri tal-Budget 2015 li se jolqtu lil din il-parti ta' pajjiżna direttament. Iċ-Chairman tal-Kunsill Silvio Parnis sostna li l-Gvern qed kontinwament jibgħat sinjal b'saħħtu favur din iż-żona ta' Malta li għal tant snin tħallet fi stat ta' telqa u mobbija b'diversi piżijiet ambjentali.